F'waħda miswari fl-Isptar Monte Carmeli f'Ħattart għaddejja wirja ta' modelli. Għatta modelli li wieħed hawn xjara ħafna hawnhekk. Ħdejna għandna magħna Alan Saliba li huwa President ta' din l-għaqda. Alan, x'inhi din l-għaqda, x'modelli hawnhekk u min ġej x'qed jistenna? Ekku, din hija 17 wirja annwali tal-għaqda Diecast and Scale Model Society. Kif jiexet l-isem tal-għaqda tħaddam fiħdana membri li jikollezzjonaw modelli Diecast, jiġifieri modelli tal-ħadid. Scale models huma dawk il-modelli mibnija bl-idejn mid-dilettant li ħafna minnhom huma mibnija anke minn materjal riċiklat. Issa hawnhekk f'din il-wirja hawn xelta kbira ta' modelli differenti. Qegħdin 35 esebitura hawnhekk li kull wieħed tesibix il-kollezzjoni tiegħu u l-kollezzjoni din is-sena tvarja f'modelli ta' karozza tal-Pulizija ta' Malta li huma uniċi tista' tgħid għaliex ma ssibx tixtrihom u ħafna minnhom ikun immodifikhom il-kollettur stess. Għandna sezzjoni speċjali dedikata lil Roger Moore mill-film ta' James Bond peress li ħalla din id-dinja f'Mejju li għadda. Għandna ħafna karozzi tal-linja antiki hawnhekk. Ekku, l-karozzi tal-linja huma trazzjoni ta' kull sena fil-wirja tagħna. Dis-sena qed jesebixxu 3 kollezzjonisti bil-modelli tagħhom waħdu minn kompletament bl-idejn, kif ukoll għandna ta' karozzi ta' snajja tal-immoddi bħal bejjeħ tal-petrolju, bejjeħ tal-ħut, eċċetera. Għandna wkoll ċirklu hawnhekk partikolari mejda kbira sabiħ ħafna dak inti tarmaħux. Ekku, hija kollezzjoni tiegħi li magħha jdur anke l-għaqda bħala twaqqif tagħha. Mela, il-modell ta' ċirklu jikkonsisti ovvjament fiċ-ċirklu nnifsu komplut bżu tal-annimali u diversi figuri, diversi karozzi u anke fan park b'diversi attrazzjonijiet li jaħdmu. idħulu b'xejn dak kollha jridu jiġu hawnhekk minn x'ħin sa x'ħin. Ekku l-wirja tiftaħ sa nhar l-erba' 13 ta' Diċembru li hija festa pubblika. Ħin tal-ftuħ huma mid-9 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. L-aħħar ġurnata niftħu sal-5. Mela, nissuġġerixxi li dawk kollha dilettanti, anke mhux dilettanti tal-modelli li hawnhekk għandkom xtaraw ħafna minn karozzi għal muturi, għal karozzi tal-linja antika, għal ċirklu, għal teknoloġija, għal tal-pulizija, fire engines, karozzi antiki, enormi, inkredibbli, ejja hawnhekk ħataraw din il-wirja tkun ħarġa żgur sabiħa mal-familja kollha. L-aħħar messaġġ tiegħek Alan? Ekku, nżid anke malli qed inti għandna attrazzjoni interessanti ħafna modell tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, magħrufa bħala April 9, jiġifieri l-parti ċentrali tal-ajruport, kif ukoll għandna għall-ewwel darba SEB ta' Zoo maħduma kompletament bil-kartun mid-dilettant stess, kif ukoll għandna sezzjoni ta' fantaxjenza tissejjaħ steampunk art li huma maħduma minn affarijiet riċiklati ta' metalli u hekk. Biex wieħed jasal għal din il-wirja huwa faċli ħafna. Sempliċement l-Isptar Monte Carmeli mid-daħla ewlenija u dduru fuq ix-xelluk tagħkom. Mela, grazzi Alan Saliba, il-President ta' din l-għaqda u nħeġġeġ il-pubbliku Malti biex jattendi u jammira is-sakrifiċċju li jagħmlu kolletturi biex ovvjament jesebixxu dawn il-pubbliku Malti.